ċertu abbużi fil-ħajja tal-Knisja jekk iġibu ċertu reazzjoni lejn l-istituzzjoni. Jiżviluppaw movimenti fost il-fidili hekk li iġibu ċertu reazzjoni l-Knisja istituzzjonali. Jiżviluppa dejjem iżjed fil-qalb tal-fidili x-xewqa għall-Knisja iżjed spiritwali. Iqumu movimenti qalb il-fidili animati minn din ix-xewqa. L-isfortuna hi li ħafna drabi dawn il-movimenti li jibdew b'intenzjoni tajba, bl-intenzjoni jmorru għal ħajja iżjed safja, għal ħajja iżjed evanġelika jew kif kienu jaħsbu li kienu jgħixu l-ewwel insara, jispiċċaw biex jaqtaw lil dawn il-fidili il-barra mill-qalba tal-Knisja biex jinqataw. Jispiċċaw li dawn il-fidili jaqgħu f'ereżiji diġà kkundannati mill-Knisja. Jispiċċaw biex jikkreaw gruppi li joħduha kontra flok jirriformaw il-Knisja mill-qalba tagħha. Żewġ gruppi ta' dawn it-tip huma il-Katari u l-Valdiżi. Għadna fil-qalba tal-Medjuevu. Min kienu l-Katari? L-ereżija tal-Katari taf l-eruq tagħha fl-Orjent u taf l-eruq tagħha fl-ewwel sekli tal-ħajja Nisranija, propju fil-Manikejiżmu. Min kienu dawn il-Manikej? Dawn il-Manikej kienu jemnu li hemm żewġ forzi kbar fl-univers u dawn iż-żewġ forzi rabtuhom ma' Alla tajjeb u Alla ħażin. Għalhekk mill-ewwel nindunaw li dawn in-nies ma kienu nsara xejn għaliex ma jemmnux f'Alla wieħed, imma jemmnu li hemm Alla tajjeb u Alla ħażin. L-Alla ħażin li spiss jorbtuh mal-Alla tal-Antik Testament u l-Alla tajjeb jorbtuh mal-Alla ta' Ġesu Kristu, l-Alla tal-Ġdid Testament. Hekk għalkemm din l-ereżija tiġi kkundannata bis-saħħa kollha fl-ewwel sekli ta' żmien Nisrani, dejjem tibqa' hemmhekk, tibqa' fl-eruq. U fil-Medjuevu terġa' tinxteret propju fl-Ewropa. Il-Katari kienu nies li jqisu lilhom infushom bħala il-puri, bħala n-nies veru safja. Dawn kienu jaqsmu lilhom infushom f'żewġ gruppi, il-perfetti u l-fidili. Il-perfetti kienu dawk li irċevew l-unika sagrament, jekk tista' sejħlu sagrament, li huma kienu jqisu bħala validu, li rċevew il-mamudija tal-Ispirtu, li huma kienu sejħula il-konsolamentum. Daw kienu n-nies li kienu assigurati mis-salvazzjoni ta' ruħhom. Il-komplament kienu jridu jiddependu fuq l-interċessjoni ta' dawn in-nies. Jekk il-fidili ma kinux assigurati li huma kienu se jsalvaw, u li x'aktarx kienu jżommu li wara din il-ħajja kienu jerġgħu jitwieldu lir-ruħ tagħhom li ma tkunx għadha ssaffit biżżejjed għax ma laħqitx dak il-grad ta' perfezzjoni meqjus minnhom jerġgħu jitwieldu b'xi forma ta' ħajja oħra. Narawna hawnhekk l-influenza ċara ta' ċertu reliġjonijiet orjentali. Il-perfetti kienu nies li jgħixu ħajja ascetika ibsa ħafna. Il-Katari kifet kienu jqisu li hemm Alla tajjeb, Alla li hu marbut mal-ispiritwali u Alla ħażin li marbut ma' dak kollu li hu materjali. U għalhekk il-perfetti kienu jikkundannaw dak kollu li hu materjali. L-istil ta' ħajja ascetika li dawn nies kienu jgħixu, hekk ħajja li tinnega kwalinkwe sodisfazzjoni l-ħajja tal-ġisem, l-ħajja materjali. Hekk ġibet lihom numru kbir ta' dixxipli. Hekk numru ta' nsar jintrebħu minn din l-ereżija għaliex kienu jaraw fihom nies verament spiritwali li daħlu f'kuntrast ma' Knisja spiss marbuta mal-ġid ta' din id-dinja. Knisja li forsi qed tagħti skandlu flok kienet qed tiġbed in-nies li radikalità tal-Vanġelu. Min-naħa l-oħra kienu nies li kienu qed jgħixu ħajja radikali ħafna. Naturalment, ħajja li min-naħa l-oħra peress li ma tirrispettax il-kobor tal-ħolqien tal-Alla, hekk kienet propju tinnega il-verità tal-inkarnazzjoni li Alla sar bniedem għalina. Dawn in-nies ma kienu jaċċettaw bl-ebda mod li Alla qatt seta' jsir bniedem. Il-Knisja għadha bla ħabel kontra din l-ereżija. Din l-ereżija xtardet ħafna fi Franza fejn dawn in-nies kienu magħrufa bħala l-Albiġiżi u l-Papiet saħansitra nidew forma ta' kruċjata. Mhux iżjed issa biex jirbħu il-belt ta' Ġerusalemm minn idejn il-Missilmin, imma propju biex joħduha kontra dawn in-nies li kienu żviluppaw tant fi Franza li kellhom saħansitra bliet sħaħ taħt idejhom. Jekk il-Knisja għalhekk toħodha bis-saħħa anke bl-għajnuna tal-prinċipijiet tal-post kontra dawn in-nies. Il-prinċipijiet jiġu mħeġġin jieħdu saħansitra l-armi sabiex jaħduha sabiex jikkonvertu mill-ġdid lil dawn in-nies.
Ma l-Knisja kellha strument ieħor importanti f'idejha, strument spiritwali, eżempju ta' nies li huma wkoll fiċċew li jgħixu radikalità tal-Vanġelu, li jagħtu xhieda ta' ħajja apostolika, għandna f'dan iż-żmien l-iżvilupp tal-ordnijiet mendikanti b'mod partikolari f'dan il-kuntest id-Dominikani li bir-radikalità tal-ħajja tagħhom jerġgħu jiġbdu lura n-nies lejn il-veru Knisja, lejn il-Knisja ta' Kristu u bil-predikazzjoni tagħhom jaslu biex jikkonvertu ħafna minn dawn in-nies li kienu ntrebħu minn din l-ereżija. Min-naħa l-oħra għandna moviment ieħor li jiżviluppa wkoll ġewwa Franza, propju fil-belt ta' Lione. Moviment li għadu jeżisti sal-lum il-Knisja tal-Valdizi, moviment li marbut ma' ċertu Pietro Valdo. Min kien dan Valdo? Dan kien merkant li f'ċertu moment fil-ħajja tiegħu ikollu konverżjoni. Jiddeċidi li ibih in-negozju tiegħu u li jagħti ħajtu għal ħajja ta' talb, ħajja ta' studju tal-Iskrittura u li twaslu anke għal impenn ta' predikazzjoni. Joħorġ jippretka u jiġbed miegħu numru ta' dixxipli u jasal saħansitra biex imur Ruma biex ifittex l-approvazzjoni tal-Papa. Jekk il-Papa jagħti l-approvazzjoni tiegħu għal din il-forma ta' ħajja, imma jorbothom li fejn jippritkaw ikollhom il-permess tal-isqof tal-post. Jekk dawn in-nies jibdew bl-intenzjoni tajba, l-intenzjoni li jgħixu il-ħajja radikali kif fehmu mal-ħajja apostolika, l-ħajja tal-Vanġelu, madankollu ma kellhomx il-formazzjoni teoloġika neċessarja sabiex jippritkaw il-veru tal-im ta' Kristu, sabiex jinterpretaw tajjeb, biex jippritkaw il-veritajiet tal-fidi u għalhekk jibdew jaqgħu f'ċertu eċċessi. L-isqof tal-post, l-isqof tal-Lione, jiddeċiedi li ma jagħtihomx permess li jippritkaw fil-belt tiegħu. Flok dawn jissottomettu fi spiritu ta' veru obbedjenza lejn l-isqof tal-post, propju kif kien talabhom il-Papa, dawn joħduha qatta bla ħabel kontrih u bil-mod il-mod jinqataw saħansitra mill-Knisja. Għalkemm il-Knisja toħodha bis-saħħa kontra dan il-movement li issa kien qed jiżviluppa l-barra minn ħdana u toffri wkoll risposta permezz tal-movimenti tal-ordnijiet mendikanti li wkoll iħaddnu l-istess tip ta' ħajja apostolika maquda mal-predikazzjoni, dawn il-movimenti xorta jkomplu jikbru u maż-żmien mbagħad il-Valdizi jingħaqdu mar-Riforma Protestanta. Permezz ta' dawn iż-żewġ movimenti li iddeskrivejt, naraw li l-intenzjoni tajba ħafna drabi mhix biżżejjed biex wieħed iwettaq propju il-missjoni għafdata fidejh. Spiss rajna li dawn in-nies bdew bil-intenzjoni tajba kollha, bdew bl-intenzjoni li joħduha kontra l-abbużi fil-Knisja, imma ma femux li biex tirriforma l-Knisja trid tibqa' fi ħdana u mhux tinqata' minnha. Hija sfortuna kbira li minn beda b'intenzjoni tajba jispiċċa li qiegħed lilu nnifsu f'pożizzjoni li jiġġudika hu l-istess Knisja ta' Kristu u li din il-pożizzjoni twaslu sabiex jinqata' minn ħdan il-veru Knisja.